Nipproteġu il-pajsaġġ u l-prodott Malti hekk intqal waqt konferenzi tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Aġus, id-deputat Edwin Vassallo u l-kandidata Rebecca Cilja fejn sar aċċenn fuq kif gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed jgħin lill-bdiewa jsiru sit ir-raba privat u jirregolizza il-qbiela tal-gvern permezz ta' 3 proposti li teressa il-Partit Nazzjonalista brabta ma' din it-tema. Peter Aġus qal li gvern ġdid nazzjonalista se jniedi skema ta' għajnuna biex bdiewa attivi jakkwistaw direttament ir-raba tagħhom b'self bla interessi. Tal-iskema tkun miftuħa wkoll għal bdiewa żgħażagħ li jridu jidħlu fil-Mister Agrikolu. Qed nipproponu l-ewwel nett li l-gvern ikollu skema fejn jista' jgħin il-bidwi jixtri l-art agrikola, isir sit tal-art tiegħu. Skema li tirrikjedi li l-gvern jidħol parteċipi fl-interessi u fil-spejjeż kollha ta' dak is-self. Barra minn hekk, il-gvern irid jiggarantixxi dak is-self b'mod li l-bidwi ikun jista' jixtri l-art tiegħu. Edwin Vassallo min-naħa tiegħu qal li l-proposti tal-Partit Nazzjonalista se joħolqu bilanċ bejn is-sit tal-art u l-bidwi. Nilqa' b'sodisfazzjon il-proposti, Peter, tal-Partit Nazzjonalista li jiena l-kelliemi tiegħu għal dan is-settur li qed jersaq il-qoddim u jagħmel proposti li jistgħu jkunu bidu ta' diskussjoni, ta' dialogu sabiex nilħqu bilanċ. Bilanċ bejn dak li huwa dritt ta' sit il-proprjetà, ta' sit ir-raba, imma dritt fundamentali mhux biss tal-bidwi iżda tal-poplu Malti. Min-naħa tagħha Rebecca Cilja qalet li s-settur tal-bidja jolqot lil kulħadd u appellat biex inħarsu il-prodott Malti. Il-prodott Malti mhuwiex biss sors vitali għall-familji tagħna, ukoll sors ta' dħul. Sors ta' dħul għall-bdiewa, sors ta' dħul direttament għalihom, iżda ukoll indirettament hemm is-sors ta' dħul għall-ħwienet, għar-restoranti li ħafna pereżempju turisti jiġu biex jieklu l-ikel prodott Malti. Dawn l-affarijiet huma tant importanti għas-supply chain, għall-food chain li tibqa' tiġi sostnuta u tkun implementata mill-bdiewa tagħna. Proposta oħra li tresqet kienet li tħaffef il-proċess ta' regolarizzazzjoni ta' qbiela tal-gvern u li jkunu deċiżi l-bosta każijiet ta' qbiela mal-gvern bi kwistjonijiet pendenti ta' titlu jew reġistrazzjoni. Il-Partit Nazzjonalista qal ukoll li se jkun qed inidi skema ta' għajnuna diretta fuq il-ħlas ta' qbiela fuq art privata. Din l-iskema se tkun tinkludi ħlas lura ta' 70% tal-prezz tal-qbiela għall-bdiewa li jagħtu prova ta' produzzjoni ta' ħxejjex u frott mibjuwa fuq is-suq lokali b'inċentiv li jsaħħaħ il-prodott Malti.